7 snin ilu, l-impjant ta' ST Microelectronics f'Malta kien friskju li jingħalaq. Illum qiegħed jiġi rikonoxxut bħala l-ewwel impjant back-end tal-manifattura avanzata fl-Unjoni Ewropea u huwa punt ta' riferiment ġdid tal-prattiċi tal-industrija erba'. Jimpjega aktar minn 1600 professjonist b'ħilitolja u jikkontribwixxi b'mod qawwi għall-ekonomija nazzjonali l-aktar fl-esportazzjoni. L-industrija ta' semikondutturi f'Malta diġà tiġġenera aktar minn biljun euro f'esportazzjoni, madwar terz tal-esportazzjoni kollha tal-manifattura u toħloq aktar minn 4,000 impjieg ta' kwalità għolja. Il-President ta' ST Microelectronics, Fabio Gulandri, qal li ST se tkompli tinvesti biex titrasforma l-kapaċitajiet tal-manifattura tagħha f'Malta permezz ta' żieda fil-proċess u teknoloġija avanzati u sostenibbli tal-manifattura bil-għan li jiġu appoġġjati l-prodotti futuri fl-infrastruttura tal-karozzi, l-industrija u l-komunikazzjoni. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri qal li dan huwa eżempju reali ta' meta l-Gvern jgħid li jrid ikompli jitrasforma l-ekonomija tal-pajjiż. Nafu li ċips jipparteċipaw tista' tgħid jagħmlu parti minn kull apparat elettroniku li jeżisti. U allura jkollna fabbrika sa daqshekk importanti kbira bid-doppju, investiment fl-intelligenza artifiċjali, intelligence fl-advanced manufacturing, u allura qed nelevaw issa l-operat tagħna kara high value added activity, ikollna l-importanza strateġika li tovri din il-fabbrika u hemmhekk tal-linja mbagħad mal-viżjoni 2050 li qed nipproġettaw għat-trasformazzjoni wkoll tal-pajjiż. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intava Pubblika Miriam Dalli qalet li l-pajjiż jemmen fit-tranzizzjoni lejn ekonomija sostenibbli għaliex jagħta benefiċċju għal stat gżira bħal Malta. Qalet li din il-faċilità hija eżempju ta' kif l-industrija tista' tkun parti kruċjali għal din it-tranzizzjoni għaliex qalet hi waħda mill-kumpaniji li qed turi li l-manifattura sostenibbli hija possibbli kif ukoll profitabbli, toħloq impjiegi ta' kwalità u tappoġġja l-miri tal-pajjiż lejn futur aktar nadif u reżiljenti.